Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg qal li jekk il-poplu jagħtih il-fiduċja Għawdex ma jibqax jitqies bħala ħsieb sekondarju iżda jsir mutur b'saħħtu għall-pajjiż. F'mass meeting fi Rabat Għawdex Dr. Borg qal li l-elezzjoni ta' nhar is-Sibt hija għażla bejn politika qadima u politika ġdida u sostna li l-Partit Nazzjonalista jrid jagħti nifs ġdid lill-politika u lill-pajjiż. Huwa qal li lest jaħdem jisma' u jservi lill-poplu filwaqt li sostna li jemmen f'politika aktar umli, aktar serja u li taqqat aktar milli tifred. Dr. Borg sostna li hu gburi li hu Għawċi u li se jibqa' dejjem qrib l-Għawċin. Qal li bħala Prim Ministru jagħti lil Għawdex status ta' reġjun fil-Kostituzzjoni ta' Malta. Żied li Għawdex għandu identità distinta u potenzjal enormi li għandu jingħata aktar valur. Qal li ma jridx li Għawdex jibqa' jintuża biss fi slogans jew wiedi li ma jitwettqux iżda li jkun fiċ-ċentru tal-Pjan Nazzjonali tal-Partit Nazzjonalista. Il-Kap Nazzjonalista qal li jrid iserraħ moħħ iż-żgħażagħ li anki f'Għawdex jistgħu jibnu futur u javvanzaw fil-karriera tagħhom mingħajr ma jkollhom jitilqu mill-gżira. Żied li Gvern Nazzjonalista jagħti l-aqwa opportunitajiet biex kulħadd jgħix ħajja aħjar. Huwa sostna li ekonomija b'saħħitha ma titqiegħx biss bin-numri iżda pagi aħjar, impjiegi aħjar u opportunitajiet akbar għal familji Maltin u Għawċin. Dr. Borg qal ukoll li l-Partit Nazzjonalista se jagħti l-għodda meħtieġa biex in-negozji Għawċin ikomplu jikbru u jespandu l-operat tagħhom. Żied li taħt Gvern Nazzjonalista jitjiebu s-servizzi tas-saħħa f'Għawdex inkluż bi pjan għal sptar ġdid tal-Għawċin filwaqt li l-anzjani ikunu aktar rispettati u protetti. Qal ukoll li jekk ikun fit-tmexxija tal-pajjiż il-kaċċa u l-insib ikunu salvagwardjati. Dr. Borg qal li fil-ġurament tal-ħatra tiegħu wiegħed li jara biss il-kuluri tal-bandiera Maltija u sostna li pajjiż jimxi l-qudiem meta ikun maqut u mhux mifrud. Wiegħed ukoll li jekk jingħata l-fiduċja tal-poplu ma jmexxix gvern vendikattiv, iżda gvern għal kulħadd, kemm għal minu nazzjonalist kif ukoll għal minu laburist jew ma vvutax. Fid-diskors tiegħu Dr. Borg qal ukoll li jekk il-Partit Nazzjonalista weġġa' lil xi ħadd fil-passat huwa jitlob skuża u sostna li dan huwa l-mument għall-bidla. Temm jgħid li se jkompli jħaddan il-politika tan-nies li fi kliemu kienet tħaddan Giovanna De Bono u sostna li n-nies illum għatxana għal nifs ġdid fil-politika Maltija.